Fl-uffiċċju tiegħu fl-Università Stephen Kalleja jsegwi l-aħbarijiet ħerġin dwar il-mewt ta' Gaddafi. Iżda kemm Gaddafi miet, membri importanti tal-familja tiegħu u ħafna sostenituri tiegħu għadhom ħajjin. Jaħseb li dawn tfadalhom saħħa jiġġieldu? Dan għal-volja jkun hemm dawk li jagħtu l-appoġġ u dawk il-familjari tiegħu mingħajr il-lider il-kapitlu jingħala tar-reġim ta' Gaddafi ta' 42 sena. Għalkemm il-mewt ta' Gaddafi ġabet ferħa ħafna l-bjani, il-mewt tiegħu tfisser li l-ikbar sigriti ta' kif mexxa l-Libja jafu intemmu miegħu. M'hemm ebda dubju illi kieku dal-bniedem kellu jgħaddi ġuri, sew ġuri ġewwa l-Libja jew inkella ġuri ngħidu aħna f'The Hague kif kien hemm dal-International Criminal Court Warrant, kien ikun aktar raġonevoli fis-sens illi l-ewwel qed konna nitalmu aktar anke min-naħa tal-istorja ta' dak li verament ġara ġewwa l-Libja. Fl-aħħar nett nistaqsi x'inhu l-pass li jmiss għall-Libja hekk kif issa Gaddafi m'għadux xkiel biex ikun hemm tibdil politiku. Millum irid jibda proċess ta' reconciliation, irid ikun hemm appoġġ mill-naħat kollha illi jaraw il-futur tal-Libja u li jfasslu flimkien futur tal-Libja.